Il-viċikap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco kien uża l-bini tal-kafe premier biex jorganizza numru ta' attivitajiet qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Iżda mhux magħruf kemm u jekk De Marco ħallas sal dawn l-attivitajiet. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista attakka kemm felaħ ftehim dwar il-kafe premier li sar mill-Gvern. Kien hemm għad t-okkażjonijiet fejn beda jkun implikat ukoll li nataw xi donazzjonijiet lill-Partit Laburista mis-sidien ta' dan il-post. Dan sakemm ir-riżulta li Mario Camilleri dak li kien is-sit tal-kafe premier ta' donazzjonijiet biss lill-Partit Nazzjonalista. Il-viċikap Beppe Fenekadami ma ċaħadx lanqas li sieħeb ieħor fin-negozju Neville Kurmi ukoll ta' donazzjonijiet lill-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar żvilupp il-ħadd fil-għodu t-torċa rrappurtat bi prominenza il-fatt li De Marco kien jorganizza attivitajiet fil-post u iktar minn hekk mhux ċar jekk ħallas għalihom. Kien irrappurtat li De Marco rrid il-mistoqsijiet b'email, email li wieġeb l-attivist nazzjonalista wieħed mill-aktar persuni qrib il-viċikap Paolo Spiteri. Skont Spiteri ma jiftakarx jekk De Marco ħallas għal dawn l-attivitajiet. Spiteri qalli billi jistgħaddew aktar minn sentejn ma jiftakarx jekk intbagħat xkont biex isir użu mill-kafe premier. Mario Camilleri qal ma' Times of Malta li dwar il-każ tal-kafe premier kien tkellem ma' persuna qrib ħafna ta' De Marco. U l-messaġġ lura kien il-kwistjoni ma setax tiġi diskussa għax kienet orbot wis l-elezzjoni ġenerali.